Fl-ewwel jum ta' frar tnediet il-kampanja nazzjonali tal-Mart Rari għal din is-sena. Din il-kampanja tnediet mill-President tal-Alleanza Nazzjonali tal-Mart Rari, Michel Muscat, quddiem il-Parlament, hekk kif din il-kampanja tissir taħt il-patronċinju tal-Ispeaker tal-Parlament. Michel Muscat qalet kif il-pazjenti tal-Mart Rari huma fost l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà u semmiet kif bħalissa dawn jinsabu iżolati minħabba l-pandemija. Michel Muscat qalet kif din il-kampanja nazzjonali se tkompli tqajjem iżjed kuxjenza matul ix-xahar ta' frar. Is-Sinjura Muscat qalet kif din il-kampanja se tkun qed tiffoka fuq professjonista tas-saħħa sabiex jagħtu iżjed informazzjoni lill-pazjenti. Is-Sinjura Muscat qalet kif huwa mifhum li f'pajjiżna hawn 27,000 persuna b'Mart Rari fejn fir-Reġistru Nazzjonali għall-Mart Rari hemm irreġistrati madwar 4,000 persuna. Nagħmlu appell biex kemm jista' jkun anke nies li forsi jafu b'xi ħadd li għandu Mart Rari u li forsi mhux membru ta' dilaqda fejn aħna nagħtu għajnuna għal dawn in-nies. Jew forsi ukoll servizzi li jistgħu jingħataw ukoll fil-komunità aħna nagħmlu appell biex kemm jista' jkun in-nies ikunu jafu b'din il-kawża u bis-servizzi u bl-għajnuna li hemm ukoll għalihom. L-Ispeaker tal-Parlament Anġlu Farrugia qal kif is-suċċess tal-poplu Malti jidher fl-aqwa tiegħu meta ż-żgħar u d-dgħajfa jikbru fis-solidarjetà u d-dinjità umana. Huwa qal li madwar 30% ta' tfal milquta minn Mart Rari imutu qabel ma jalqu 5 snin. Kompla billi qal li wasmat li fl-Ewropa madwar 30 miljun persuna huma milquta minn Mart Rari fejn f'pajjiżna huwa smat li 25,000 persuna huma milquta minn dan it-tip ta' mart.